Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' impenjat biex jassigura l-aqwa ħajja n-nisa u l-ommijiet kollha hekk kif kull hi ta' valur kbir għas-soċjetà Maltija. Dan intqal mill-kap ta' Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt diskussjoni li saret fil-Parlament organizzata mill-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista fl-okkażjoni ta' Jumlhom. Bernard Grech qal li hemm bżonn bidla fil-mentalità u iktar għarfien għar-rispett u l-imħabba lejn kull u fakkar li tfal huma kemm tal-om u tal-missier u bekk ir-responsabbilta għandha mill-ewwel jum tinqasam bejn it-tnejn. Il-kap ta' Partit Nazzjonalista fakkar kif Malta għandha l-aktar rata baxxa ta' fertilità fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u kien għalhekk fejn il-Partit Nazzjonalista kien ippropona il-liġi tal-work-life balance. Aħna mbuttajna bidliet importanti f'dan il-pajjiż anki wara insegwitu ta' dak illi anka ġi deċiż u mmexxi fl-Unjoni Ewropea illi importanti jkollna propju dan il-bilanċ bejn ix-xogħol u propju bejn il-ħajja li inti tapprezza jkollok iċ-ċans li propju tgawdi lill-leżies tiegħek. F'dan is-sens jiena tkellimt ukoll dwar l-importanza ta' bidla fil-mentalità fejn nagħtu valur lin-nisa kollha għaliex għandhom id-dritt u għandhom valur mhux għax nagħtuhom aħna manka lill-ommijiet illi jażlu li jaħdmu minn dar. Mart il-kap tal-Partit Nazzjonalista Mary Grech qalet kif tiltaqa' ma' ommijiet li jkunu qed jesperjenzaw livell għoli ta' ansjetà. Kif id-daw ta' dan li appellat biex tingħata l-għajnuna lill-ommijiet kollha għal-bilanċ fil-ħajja ta' kuljum. Min-naħa tagħha l-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Ugwaljanza Graziella Tartprevi qalet li l-irwol tal-om jibqa' importanti b'mod partikolari meta din il-pilastru tal-familja. Qalet kif il-mara evolviet fis-soċjetà tal-lum tant li setet issegwi iktar il-karriera tagħha fil-waqt li tibqa' s-servi tagħhom li ma' sitwazzjoni waslet għal sfidi ġodda. Fid-diskors tagħha l-President tal-Malta Employers Association Joanne Bondin qalet kif hi bħala għażlet li tibqa' taħdem minkejja li għandha tfal hekk kif għalija l-impjieg tagħha dejjem kien importanti. Iżda mettiet kemm affaċċjat sfidi tul ħajjitha b'ħajja li ta' kuljum tkun mimlija ta' żbajda. Assistant Lecturer fl-Università ta' Malta, Amy Camilleri Zara, sqarret kif bħala b'diżabilità xejn u ħadd ma qatala qalba milli tibqa' taħdem fl-istess waqt li trabbi lill-ulieda. Amy appellat biex nisa u ommijiet b'diżabilità jingħataw iktar spazju biex jesprimu l-isfidi li jgħaddu minnhom għat-tfassil tal-liġijiet kif dawn ħafna drabi jintesew. F'intervent li sar mill-Professur Josen Vella intqal kif fil-passat juri kif il-mara anke dawk miż-żewġin u bit-tfal dejjem kienu jażlu jibqgħu jaħdmu b'hekk din mhix xi ħaġa tal-lum biss. Qalet kif tul ħajjitha ma kienx tirnexxi kieku ma sabitx persuni qrib tagħha li dejjem urewa s-support. Għalkemm sabet ukoll persuni li opponew li tibqa' taħdem la darba saret